sibijiet sar jaħarqu bħal nar jgħaddu ta' kuljum jroxxu dmuħ jagħmlu ċpar inħoss wisq għalik dawn xaten mużżar nerġa' nistaqsik x'nagħmel jien dak li naf ersa ejja ħdejja nieħu ħsiebek jien nwedek li ser nikbru nmutu tnejn flimkien m'għandekx għalfejn tifżar x'hemm ġej fil-futur għax binna sewda niktbu x'kulur dan ser ikun ersa ejja ħdejja nixtieq li kuljum li jisbaħ mill-ġdid innissel f'xuftejk ferħod bis-sin inħoss wisq għalik dawn xaten mużżar nerġa' nistaqsik x'nagħmel jien dak li naf ersa ejja ħdejja nieħu ħsiebek jien nwedek li ser nikbru nmutu tnejn flimkien m'għandekx għalfejn tifżar x'hemm ġej fil-futur għax binna sewda niktbu x'kulur dan ser ikun nixtieq li nkun naf ngħinek nixtieq li tkun aħjar iżda aktar ma nipprova nagħmel kollox ħar żgur mhux l-intenzjoni li wassal dal-ħaġin x'ejn ma rrid ħlief innissellek ftit bis-sin